Ebda kelma mlisna dwar kif effettivament se jkun qiegħed itejjeb il-kwalità tal-ħajja b'mod fattibbli tal-Maltin u l-Awċin. F'attività politika f'Ħażebbuġ il-Prim Ministru Robert Abela wassal diskors ta' kuraġġ għal dak li qed iħabbtu wiċċhom jew il-familji iżda soluzzjonijiet konkreti ma lissinx. Dan kif iċ-ċittadini Maltin u Awċin ċertament li mhux se jieħlu bid-diskorsi miktuba biss, preżentament il-familji iħabbtu wiċċhom ma' prezzijiet li ta' kull ġimgħa qed jiżdiedu, inkluż affarijiet essenzjali bl-oli tal-ħajja tiġi deskritta bħala waħda ta' sfida kbira. Ta' filwaqt il-Gvern tal-Labor ma jridx irott lura l-flus li nsterqu mill-kontijiet tad-dawl għajr minn Jannar ta' din is-sena, bil-maġġoranza se jieħdu lura bejn ix-xejn u 8 euro f'rifużjoni. Dan kollu bil-livell ta' kwalità tal-ħajja li kull ma jmur jonqos b'ħaddiema jaħdmu minn full-time għal part-time il-bogħod minn uliedhom u bit-traffiku mingħajr kontroll. Iżda, ebda kelma mlisna mill-Prim Ministru Robert Abela għajr illi jgħid li l-inċertezza għal imsieħba soċjali f'pajjiżna ma teżistix. Robert Abela insista dwar l-importanza tal-edukazzjoni, ironikament wara illi gvern immexxi minnu qaċċat miljun euro mill-budget dedikat għall-Università ta' Malta. Dan fil-waqt illi bejn attakk partiġan wieħed wara l-ieħor kif illum jaħbad 5 snin mill-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, Abela insista li vera li huwa episodju ikraħ iżda insista illi ma jissimbolizza xejn dak illi jemmen fih dan il-pajjiż. U insista illi l-gvern qed jagħmel minn kollox sabiex issir ġustizzja stqarrija deskritta minn diversi bħala surreali meta wieħed jara l-attitudni tal-istess gvern fl-aħħar snin. 5 snin wara, il-poplu għadu qed jistenna mhux biss li ssir ġustizzja sħiħa ma' Daphne Caruana Galizia u l-familja tagħha, iżda ġustizzja biss ħieħ ma' kull skandlu li seħ fl-aħħar snin. Bl-esperti fil-qasam jgħidu li tali attitudni ta' silenzju minn min imexxi qed jerġa' jitfa' friskju ġurnalisti bħal Daphne li għal darb'oħra iħallsu bħajjithom.